was planted in my brain still remains within the sound of silence in restless dreams. Is-silenzju li ħalli l-mewt, il-mistoqsijiet li jibqgħu mingħajr risposta. Fl-omelija tiegħu Father John Avellino għalli l-mewta ta' Sara ħallit ħafna mistoqsijiet. Bdejt nipprova naħseb ser ngħidilhom lill-ġenituri kmin is-sibt filgħodu, iżda ndu ngħid li ftit stajt ngħidilhom. Ftit seta' jgħidilhom għal fatt li issa l-kliem Mami u Daddy, Marlene u Charlon mhux ser jisimgħuhom qatt aktar u li l-missiera daqshekk ser issejjaħ King. F'dawn iċ-ċirkostanzi Father Avellino seta' biss jgħidilhom biex jintelqu f'idejn Alla u hu stess jagħtihom tan-nieqa li fis-silenzju tagħha tfisser ħafna aktar mill-kliem. Il-kappillan ta' raħal ġridu Vincenz Kakija għalli kienu stess li ressaq lil Sara Ġejna ġus għas-sagramenti kollha, il-mamudija, l-ewwel tqarbina u anke l-griżma. U issa kellu jara f'debut. Dak l-istess debut li Marlene u Charlene dew ħarsu lejh ċas tul il-quddiesa, jiftakru li fih hemm l-unika bint tagħhom. Apparti l-qraba u l-ħbieb, jagħtu l-aħħar tislima lil Sara kien hemm il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u membri miż-żewġ naħat tal-Kamra, sħaba li kienu jattendu l-kors tal-Università magħha u lecturers, kif ukoll il-kollegi tagħha tax-xogħol għax Sara bl-entużjażmu tagħha li kellha l-ħajja kienet taħdem f'lukanda apparti li kienet studenta. Għal-funeral attendew ukoll diversi membri tal-Pulizija mis-sezzjoni tal-Mobile Squad li kienu ħbieb tal-arus ta' Sara li jaħdem ukoll f'din is-sezzjoni. Minkejja l-istudenti li applikaw għal-kors tal-BGCE għadhom ma jafux ser jiġri minnhom, mistoqsi minn One News il-Prim Ministru Lorenz Gonzi sostna li dawn l-istudenti jafu eżattament ser jiġri minnhom. Studenti tal-PGCE jafu preċisa jiġri minnhom għaliex l-iskejjel tagħna għandhom il-bżonnijiet tagħhom, l-iskejjel tagħna għandhom l-għalliema tagħhom, l-iskejjel tagħna kemm tal-gvern kif ukoll tal-privatu anki tal-Knisja jkollhom bżonn l-għalliema. Studenti universitarji li tkellmu ma' One News għal darb'oħra esprimew it-tħassib tagħhom dwar din is-sitwazzjoni li kienet ikkonfermata anke mill-Kunsill tal-Istudenti Universitarji. Il-Partit Laburista jappella biex b'mod immedjat tissolva l-kwistjoni tal-istudenti li applikaw għal kors tal-PGCE u li ma jafux ser jiġri minnhom. Waqt żjara fl-Università fil-bidu tal-Freshers Week il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal l-Università għandha tkun iċ-ċentru tal-kreattività u tal-enerġija f'pajjiżna. It-tlieta filgħodu l-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat għamel żjara fl-Università Malta fejn iltaqa' ma' diversi studenti fil-Freshers Week. Huwa kellu l-opportunità li jiltaqgħu jitkellem ma' rappreżentanti ta' diversi għaqdiet tal-istudenti fih dan l-Università Malta. Joseph Muscat qal li l-Università għandha tkun iċ-ċentru tal-kreattività u l-enerġija ta' pajjiżna. Fl-aħħar sena litru petrol u litru diesel olew b'22 ċentesmu. Malta tixtri l-petrol u d-diesel bl-ogħla prezz fl-Ewropa, total ta' kważi 51 ċentesmu tal-euro, li jfisser li Malta tixtri l-petrol u d-diesel bi prezz aktar ogħla minn tal-Awstrija, il-Belġju, Ċipru, id-Danimarka, il-Finlandja, il-Ġermanja, l-Italja, l-Olanda, l-Iżvezja u l-Ingilterra. Pajjiżi li l-kol għandhom livell tgħixin ogħla minn ta' Malta u s-saħħa tal-pagi hemmhekk hija bilwis aktar minn ta' Malta. Fuq kull litru petrol il-gvern jimponi kważi 47 ċentesmu sisa u aktar minn 21 ċentesmu tal-euro f'VAT. Rati li huma ogħla minn ta' Ċipru, l-Estonja, l-Ungerija, l-Latvja, il-Litwanja u l-Lussemburgu. Bl-istess mod il-prezz tad-diesel. Il-gvern għal kull litru diesel jieħu kważi 40 ċentesmu sisa u 20 ċentesmu VAT. Meta kienet iwieġeb il-mistoqsija parlamentari ta' Joe Mizzi, il-Ministru tal-Finanza qal li bejn Jannar u Settembru il-Gvern ġabar aktar minn 60 miljun euro f'sisa minn fuq petrol u diesel. Dwar kemm ġabar VAT, il-Ministru qal li ma jistax jagħti din l-informazzjoni għaliex min ibeħħ il-fuel jirrappurtaw kollox f'kaxxa waħda fir-return tal-VAT. Minn kull 20 euro fuel li l-konsumatur Malti jixtri 11 euro minnhom imorru għand il-Gvern f'taxxi. Dan kollu jagħmel il-prezz tal-petrol u d-diesel ogħla minn ta' pajjiżi bl-istess livell tgħixin ta' Malta bħal Ċipru u Slovenja. Fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt kien mistoqsi mid-Deputat Laburista Joe Mizzi dwar kemm kienet l-ispiża fuq l-attività li l-Gvern kien għamel biex is-Sibt 2 ta' Lulju tkun inawgurata r-riforma tat-trasport pubbliku. Mit-tweġiba mogħtija ħareġ li l-ispiża fuq din l-attività li skont il-programm uffiċjali
damet 25 minuta kienet ta' 80,000 euro. Fuq riċevimenti li saru wara ċ-ċerimonja intefqu 8,000 euro. Sa dan it-tant, jekk qatt kellna bżonn prova ta' kemm ir-riforma tat trasport pubbliku bdiet mill-bidunet fuq siq ħażina, din ingħatat mill-Ministru Ostingat fi tweġiba għal mistoqsija parlamentari oħra din id-darba tad-Deputat Laburista Joe Sammut. Sammut staqsa kemm inġarru pastiġġieri mill-arriva matul Lulju, iżda l-Ministru Ostingat wieġeb illi peress li fl-ewwel ġimagħtejn ta' Lulju is-servizz tat-trasport pubbliku ma ħadimx kif ikkuntrattat, Transport Malta ma tinsabx f'pożizzjoni li tipprovdi din l-informazzjoni. Fi kliem il-Ministru, fl-ewwel ġimagħtejn ta' Lulju passiġġieri użaw is-servizz tat-trasport pubbliku mingħajr biljetti, kien hemm rotot illi ma kellhomx magni tal-biljetti kif ukoll intużaw coaches mingħajr biljetti. Kien l-istess Ostingat li fiċ-ċerimonja illi swiet 80,000 euro kien qal illi bis-servizz il-ġdid tat-trasport pubbliku pajjiżna kien ser jgħaddi minn rivoluzzjoni.